Brillanti Dance Kun narta ġima fi 8 nofs, dejjem fuq Fil-waqt li ta' fatti u figuri li jieġdu l-investiment sostanzjali li wetta il-gvern fil-qasam tal-ġustizja, il-ministru għal-ġustizja Jonathan Attard għal li dan għadu bil-silbidu ta' pjan holistiku ta' reformi b il li jemmi għal dan il-settur. Meta kien qed jitkellem fil-Parlament waqt id-diskussjoni dwar il-miżuri tal-estimi tal-baġit tal din is-sena, il-Ministru għattar din rimarka li jekk kien hemm gvern li ħadem bil-fatti biex jisaxħa l-indipendenza tal-ġudikatura kien il-Gvern Laburista mmexxi minn Robert Tabela, gvern li il korp tal-ġudikatura ta' ħisseta li jażel lil minnina qatt u li d lilu li nnifsu. Dr. għal li meta wieħed jappella l-effiċjenza fil-qrati ma jfissirx li jkun qed jattakka l-indipendenza tal-istess qrati. Għall il gvern meċxie il prem ministru Robert Tabela għandu fiduċa fil-istituzjonijiet ta' pajizna u koll il-rispet lejom. Aħna mux bis għanna fiduċa fil-istituzjonijiet ta' pajizna ma għanna u koll rispet lej l-istituzjonijiet. jek għan gverni l-ħadin bil-fatti biex jisaxħa daw l-istituzjonijiet, jisaxħa l indipendenza tal-ġudikatura bil-fatti, kien gverni l-għurista meċxie prim ministru Robert Tabela. L-għumanna korb tal-ġudikatura li ver laburista taħ il-seta li jazel li min jidħol, literalment, fil-korp tal-ġudikatura, u għankaj disiplina li l, -l -nifsu. Meta refera l-kritika dwar dewmin fil-proċeduri tal orti il-ministru għattar tzaħa li manniex nippuntaw subajna li sors wieħed tal-problema u manna nizolaw li lebda settur fil-kritika taħna. Manniex nippuntaw subajna fuq sors wieħed tal-problema. Manniex nizolaw li l-ebda settur fil-kritika tana E għal kol nifmu xin ur u xin ir-responsabilta l-inġorru. Jena nifem l wol ta' kwallun kwa għvern f'tanissettur u għadak l-li jiprovdi lotot legislativi neċessari, rizorsi adekwati, inklus l-investiment fil-infrastruttura, inklus l-investiment fil-kondizjoniet tal-ħaddima, inklus dak l-għandu xaqsa membri tal-ġudikatura. Fil-waqt li għalli jem kazijiet fejn għasta rizorsi wassal għal dewmien għal u koll li kudem koll ċirkostanzi fejn il-partijiet jabbużaw l-istess kifem u koll ġudikanti li ma jitollerawx tali abuzi u jikollom kontrol sħiħ tal-awla u uħrajn li kunu laċki fil-disċiplina. Il-ministru għattart għal -il -ampenjat li l-gvern sejb għampenjat li investi bla preċedent biex jassigura li l-ġustizja tkun effettiva u fizmin raġonevoli f'kull kas li jikolla u l-orti u għafakkar li bħalissa pajiz l-akbar numru ta' ġudikanti fil-istoria, 51 ġudikant, żieda ta' 24% mill-2012 li lawn. Kien kol żieda ta' 86 ħaddim ma' l servizzi tal-qrati, ma qabel mal ma' 2012